Monsignor Anton Gauci, wieħed mis-saċerdoti kkundannati fi żmien l-interdett, huwa ħabib personali tal-eks Prim Ministru Dom Mintoff. Il-Pered Dom Mintoff kien spiss iżur lil Monsignor Anton Gauci meta kien ikun Għawdex. Anton Gauci, li huwa awtur prolifiku u fundatur tal-Kooperattivi f'Għawdex, jitkellem dwar il-memorji li għandu ta' Dom Mintoff li fi kliemu dejjem mexa mal-pariri li kien jagħtih. Il-memorji li għandi ta' Dom Mintoff huma memorji ta' ħabib kbir tiegħi illi qatt ma naf li jitlu jagħmel ħaġa u ma għamilix bniedem illi li kien jirrispettani ħafna u jien kont nirrispettah ħafna. Jitkellem ukoll dwar l-aspett reliġjuż fil-politika ta' Dom Mintoff u rispett li kellu għar-reliġjoni. Mintoff safenna fien dejjem misa skont il-kuxjenza tiegħu. L-reliġjon kien jirrispetta għalmenu jindik hija l-idea li għandi tiegħu mill-mod kif konna nitkellmu jiena u mill-mod kif kien iġipruħu fuq suġġerimenti tiegħi rigward ir-reliġjon. Imnikka tal-aħħar bil-mewt tal-ħabib tiegħu Dom Mintoff, Monsignor Anton Gauci jgħid lil One News kif se jibqa' jiftakar lill-eks Prim Ministru Malti. Li Mintoff ħallar il-pajjiż hemm bżonn nitkellem fuq u jien mhux kulħadd jaf fuq. Mhux hu kien illi refa' lil Malta x'laqbad ngħid. Ngħid mill-miżbla ma ngħidx hekk. Imma hu refa' lil Malta u ta' ħajja